Min se jkun imsiefer fil-25 ta' Mejju u li allura mhux se jkun jista' jivvota mal-maġġoranza tal-Maltin u Lawċin se jkun qed jivvota s-sibt ta' qabel, it-18 ta' Mejju, fl-uffiċċji temporanji tal-Kummissjoni Elettorali fin-Naxxar. Minn barra dawn eluf oħra se jkunu qed jivvutaw fir-Residenza San Vincenz de Paul u f'madwar 30 dar oħra tal-anzjani madwar Malta u Għawdex. Fi kwalunkwe ċirkostanza, l-istess bħal 25 ta' Mejju, il-votazzjoni tibda fis-7 ta' filgħodu u tibqa' għaddejja sal-10 ta' filgħaxija. Kif normalment isir f'ċirkostanzi bħal dawn, matul il-jum il-qraba mhux se jkunu qed jitħallew jidħlu jżuru l-residenti. Madankollu preżenti matul il-proċess kollu se jkun hemm ir-rappreżentanti tal-Kummissjoni Elettorali u dawk tal-partiti politiċi. Sa dan it-tant il-ħadd tintemm it-tieni fażi tal-ġbir tal-voti li bħalissa qed isir mill-ases tal-Pulizija jew mill-uffiċċji tal-Kunsili Lokali fejn m'hemmx assa. U l-ħamis, jumejn qabel il-25 ta' Mejju, se jivvutaw dawk li se jkunu pazjenti fl-isptarijiet.